Il-gamblu tal-ilma ħelu invada numru ta' widdien fosthom wiet il-Baħrija fir-Rabat, wiet Għajn Żejtuna fil-Melliħa u wiet l-Isperanza fil-Mosta. B'investiment ta' 20,000 euro minn Parks Malta u b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, ġew installati numru ta' nases biex isir studju fuq dan l-ispeċi invażiv. L-uffiċjal għall-immaniġġjar tal-widien Alexander Borġgalja tkellem dwar kif din ir-riċerka għandha lan li tidentifika l-impatt ambjentali li qed iħalli il-gamblu tal-ilma ħelu. Dan l-istudju ħajjejna iktar biex ikunu nafu dal-crayfish x'qed jiekol u x'qed jimpatta lill-ambjent u jtina aktar informazzjoni anke biex ikunu nafu kif qed naqbduh. Ir-riċerkatur fl-Università ta' Malta l-Professur Alin Dejdun tkellem dwar kif dawn l-ispeċi ħafna drabi jiġu f'pajjiżna minn ibħra barranin. Daw il-popolazzjoni tagħhom tisplodi, jirriproduċu b'mod fast ħafna, rapidu ħafna, u allura ftit jibdew jaqalgħu il-barra l-ispeċi indiġeni, anke billi jiekluhom. Il-konsulent xjentifiku Arnold Ċiberras tkellem dwar l-iżvilupp tan-nassa sabiex din ma tagħmilx ħsara lill-ispeċi indiġeni ta' Malta. Provajna niffokaw it-tip ta' trappola u il-post fejn ħanpoġġuha u t-tip ta' lixka li ħanamlu adattata biex jekk jista' jkun nattiraw il-crayfish biss. Preżenti wkoll fir-Rabat kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Ġulja Farrugia Portelli li saħqet fuq il-protezzjoni tal-ekosistemi fil-widien biex dawn jitgawdew mill-Maltin u t-turisti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li jeħtieġ li nissalvagwardjaw l-ispeċi endemiċi u dawk protetti illi nsibu fil-pajsaġġ Malti. Qal li l-ġenerazzjonijiet futuri għandhom dritt igawdu il-flora u l-fawna ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.